il prim ministru Robert Abela nawgura investiment ta' 6 miljon euro forma ta' ċentru tan negozju fil-mosta miftuħ mill-grupp AX. il prim ministru saħaq l-investimenti bħal dawn juru reżilienza straordinarja minn s ta' settur privat li minnkeja pandemija globali irnexxilu jibqa' l ewlieni li jmexxi l-ekonomija Maltija. Saħħa u kol kif dan is-settur is-saħħaħ blajnuniet li tal-gvern anke bil-pjan ta' riġenerazzjoni ekonomika. Waqt l-inaugurazzjoni il-Prim-Ministru notaw kol il-bidla fil mentalità li waslet sa biex dan il-ċentru jiġi mibni b'mod li ħanes l-ambjent u b-sodisfazzjon. Faħħal il-settur privata l-inizjattivi li u favur l-ambjent. Għalli din l-attitudni se tkun sabiex pajizna jilħa il-miri tal-gvern sabiex Malta tkun hilsa mil-karbonju sal-2050. Minna ħatjaw il-Ministru għal-Ekonomija Silvio Xkembria għal li dan il-sentiment ta' tkabbir u evidenti fis settur privat kollu minn kajja ċirkostanzi straordinarji li ninsabu fjom. Dan għalli xistaw jisarħu rasom li l-gvern dejjem se jkun warajom biex il-għadda ekonomiċi li jistaw jaffaċjaw. Intant il-Ministru għal-Intrapriza Mirjam Dalli għalet li dan l-investiment u għaturija ċara l-investituri għandhom fiduċa fil-gvern. ukoll kolli imprendituri lokali għandhom il-potenzjal sabiex integraw ruħom għal kunċetta sostenibilta li tanti għabżonjuż juża l-lum iktar minn għat qabel. Il-fundatur tal-grupp AX Angelo Xwireb għan li dan l-avveniment għandu jimla l-kulħad korraċ z-milliġej. għal Għallu kolli dan l-investiment jimliħ b-sens ta' nostalġija. Għalix iħet jara u d storja ta' 45 sena ta' suċessi tal-grupp AX. Tilħa li